Sitt itfal instabu jgħixu fi stat ta' abbandun assolut wara li qrabathom allegatament ħallewhom għal riħhom wara li l-missier miet u l-omm tkeċċiet il-barra mill-qraba tar-raġel. Huwa mifhum li anke l-omm qiegħda f'sitwazzjoni prekarja. Dan spjegah il-ġurnal Malta Today kif tifla ta' 15-il sena spiċċat isservi ta' omm għal 5 ħuta l-oħra bliżar waħda jkollha 5 snin f'post ċentrali f'ambjent miżeru għall-aħħar. Fil-waqt li l-ħaddiema soċjali għamlu ġimgħat jaħdmu bla jeda dwar dan il-każ kumpless, nhar il-ħamis dawn it-tfal ingħataw lil foster carers sabiex isibu familja stabbli għalihom. Ir-realtà li kienu qed jgħixu dawn it-tfal ħarġet fid-der wara li mara ppubblikat ritratti fuq il-midja soċjali tal-post fejn kienu qegħdin joqogħdu dawn it-tfal fi stat ta' faqar, ħmieġ u abbandun. Hija appellat għall-għajnuna minn familji ta' rida tajba sabiex jieħdu l-tfal fi ħdanhom. Madankollu hija kellha tikkanċella din il-post b'ordni tal-aġenziji. Meta mistoqsi mill-Malta Today il-kap eżekuttiv tal-Fondazzjoni għal Servizzi ta' Ħarsien Soċjali Alfred Grixli saħaq li t-tfal għaddew minn ħafna wara li spiċċaw abbandonati u l-prijorità li b'xi mod jibqgħu flimkien. Huwa insista li l-ebda istituzzjoni f'Malta ma hija attrezzata sabiex takkomoda sitt tfal f'daqqa u għaldaqstant kellhom jitolbu flus żejda lill-awtoritajiet sabiex jimpjegaw 12 carer għal magħhom. Grixli saħaq li preżentament it-tfal jinsabu separati ma' diversi familji u qed isir xi xogħol sabiex jerġgħu jingħaqdu flimkien. Dwar dan il-każ ħadna l-kummenti ta' Kurt Sanson, il-ġurnalist li ivverifika din l-istorja. Dan il-każ huwa minnu nistu eċċezzjonali għaliex kellek ċirkostanza ta' mowt ta' persuna, għandek ċirkostanzi wkoll ta' familja il-missier kellu l-familja tiegħu. Kellu wkoll din il-familja, allora għandek pjuttost ċirkostanzi eċċezzjonali li meta jġibhom flimkien jagħmlu dan il-każ pjuttost uniku minn forsi każijiet oħra li qed nisimgħu ta' forsi persuni li ċirkostanzi ekonomiċi tagħhom jew ċirkostanzi saħħa tagħhom jew ċirkostanzi soċjali tagħhom personali forsi jimbuttawhom lejn sitwazzjonijiet ta' faqar u ta' diffikultajiet. Huwa każ li jxukjak fi żminijiet tal-lum però wkoll huwa każ li jiftaħlek għajnejk għar-realtajiet li forsi realtajiet ta' sitwazzjoni soċjali komplessi li kultant forsi mhux dejjem ninduraw bihom jew narawhom għaliex forsi ma nkunux esposti għalihom. Din l-istorja umana tkompli tixet is-sitwazzjoni prekarji li diversi persuni qed iħabbtu wiċċhom magħhom. Il-faqar f'pajjiżna m'għadux realtà mistur iżda sitwazzjoni li faxxa soċjali taċ-ċittadini Maltin talmet tillapazza f'sitwazzjonijiet miżeri. L-istatistika turi li kull ma jmur dejjem jiżdiedu n-nies illi minħabba l-prezzijiet għolja ferm tal-kirjiet qed ikollhom iħallu djarhom u jsibu rifuġju f'garaxxijiet b'ħud minnhom mingħajr lanqas servizzi essenzjali. Biex ma ninsewx ukoll iż-żieda fil-prezzijiet tal-fuel u tal-affarijiet bażiċi tal-ħajja fosthom tal-ħobs. F'sitwazzjonijiet fejn jidħlu tfal dan il-perjodu tas-sajf huwa wieħed sensittiv għal ġenituri li ma jaslux sal-aħħar tax-xahar minħabba l-preparamenti għas-sena skolastika l-ġdida.